Il-Parlament Ewropew ivvota favur rapport fuq l-Istrateġija Ewropea dwar l-LNG u faċilitajiet ta' ħażna tal-gass. Strateġija proposta mill-Kummissjoni Ewropea li tħeġġeġ l-użu ta' dan is-sors ta' enerġija fl-Unjoni Ewropea. Ir-rapport tal-Kumitat tal-Enerġija, l-Industrija u r-Riċerka tal-Parlament Ewropew laqa l-istrateġija tal-Kummissjoni fejn intqal li jemmen l-suq tal-enerġija li jintegra l-LNG u ħażna tal-gass għandu rwol sinifikanti biex ikun hemm unjoni tal-enerġija reżiljenti, sostenibbli, sigura u kompetittiva. Għaldaqstant, ir-rapport sqar li l-Unjoni Ewropea għandu jkollha strateġija li tassigura li l-LNG huwa aċċessibbli f'livell reġjonali madwar l-Ewropa kollha. Hawn tisema l-importanza li stati membri li għandhom aċċess għal baħar jikkoperaw ma' stati li m'għandhomx biex flimkien jaslu għal proġetti ta' faċilitajiet tal-ħażna tal-enerġija, l-użu tal-LNG u interconnectors. Il-Kumitat Ewropew irrikonoxxa l-potenzjal tal-LNG bħala sors enerġija alternattiva wkoll għall-użu ta' trasport marittimu u fit-toroq u li dan is-sors inġess inqas u li allura jista' jgħin lill-Unjoni Ewropea tilħaq il-miri ta' tnaqqis ta' tniġġis fl-arja. Ir-rapport aċċenna li huwa kruċjali li l-LNG jintuża bħala alternattiva għal mezzi oħra ta' distribuzzjoni ta' gass li jiswaw ħafna minħabba l-pożizzjoni ġeografika ta' stat. U hawnhekk l-installazzjoni ta' LNG tankers żgħar kienu deskritti bħala l-aħjar infrastruttura biex jiżid l-użu ta' gass naturali f'żoni li qabel ma kienx jaqblilhom jużaw il-gass minħabba l-ispejjeż. Pajjiżna sema b'mod speċifiku fejn intqal li l-Unjoni Ewropea għandha toffri kull appoġġ lil stati vulnerabbli bħal Malta u Ċipru biex niddiversifikaw is-sorsi tal-enerġija tagħna fejn kien irrimarkat ukoll li l-LNG u l-gass huma essenzjali biex ma nibqgħux iżolati u maqtuwajn min-netwerk tal-enerġija Ewropea. Ir-rapport jagħmel referenza għall-opinjoni tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin li enfasizza li l-LNG u faċilitajiet ta' ħażna tal-gass huma ta' importanza partikolari biex stat ma jkunx dipendenti fuq fornitur wieħed għall-enerġija ta' pajjiż sħiħ.